Nhar 12 ta' Ġunju 2024, is-Soċjetà Mużikali Trinità Qaddisa Marsa se tagħlaq 75 sena mit-twaqqif tagħha. Fid-dawl ta' dan il-banda bħalissa tinsab fil-Vatikan fejn qed timmarka din il-ġraja b'żewġ avvenimenti ewlenin. Dan hekk kif il-banda ta' din is-soċjetà daqqet fil-Pjazza tal-Vatikan u settella kunċert prestiġjuż fil-Bażilika ta' San Andrea della Valle f'Ruma. Qabel ma telqu lejn Ruma żżorna l-każin tal-istess soċjetà. Hemmhekk tkellimna fost oħrajn ma' Byron John Sammut fejn spjeganna wkoll kif dawk kollha li se jitilgħu l-Italja saħansitra se jkunu qed jiltaqgħu mal-kap tal-Knisja Kattolika, il-Papa Franġisku. Nhar l-erba' 6 ta' Diċembru ser niltaqgħu mal-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fejn bażikament hemmhekk ser ikun hemm daqq qabel l-Udjenza Ġenerali u kif ukoll anke wara l-Udjenza Ġenerali ser ikun hemm programm ta' marċi kemm tal-miliet kif ukoll festivi ġewwa l-Pjazza tal-Vatikan. Spjegaw ukoll kif lilin mill-mużika se jkun hemm esibizzjoni ta' arti Maltija li tinvolvi l-presepji. Tajjeb ukoll insemmu li hemm ġewwa l-istess Bażilika San Andrea della Valle ser ikun hemm 27 presepju li ser ikunu eżibiti minn artisti Maltin ġewwa l-istess Bażilika San Andrea della Valle, daw ħajkunu kollha taħt il-kollaborazzjoni tal-Awtorità tat-Turiżmu Maltin u ser ikunu eżibiti mit-8 ta' Diċembru sal-għada tal-Gandlora fi Frar. Tkellimna wkoll mas-Sur Mast David Joseph Sammut li spjeganna tħejjiet li saru mill-banda quddiem dawn l-avvenimenti importanti li se jibqgħu mnaqxin fl-istorja ta' din is-soċjetà mużikali lokali. Il-banda ġiet ippreparata tajjeb ħafna, għandna mużika kemm ta' Ksur ma' Street Maltin, fostra s-Sinfonija Pastorali ta' Galja, mużika li wkoll sagra ta' Marco Frisina, mużika oħra li ħassa tkun għamnimata wkoll minn żewġ soprani bravi waħda hija Gabriel Portelli u l-oħra Kristi Spiteri. Il-kunċert li se jsir fis-7 ta' Diċembru fil-Bażilika ta' San Andrea della Valle se jittella taħt il-patroċinju tal-MTA u tal-Ambaxxatur għas-Sante Sede, Frank Zammit.